talb għal ħbiberija ma' kulħadd. Mulej, għamilni ħabib ma' kulħadd. Għamil li person titnissel fiduċja f'min qed ibati u jħossu mdejjaq. F'min qed ifittex id-dawl għax jinsab il-bod minnek. F'min jixtieq jibda jħobb u ma jafx kif. F'min jixtieq jiftaħ qalbu u jħossu bla ħila. Mulej, enni, ħalli ma mmurx ngħaddi minn fejn xi ħadd bħarsa indifferenti, b'qalb magħluqa, bil-pass maġġel. Mulej, enni, nagħti każ mill-ewwel ta' dawk li jkunu qrib tiegħi. Enni naraf lil dawk li jkunu mħassbin u mħawdin. Għamel li tant inħoss li nasal biex inserħilhom qalbhom. Mulej, eħlisni minni nifsi biex nkun nista' nservik, biex nkun nista' nħobbok, biex jirnexxieli nisemmek f'kull wieħed minn ħuti li jintlaqqani miegħu. Amen.